Wasal iż-żmien li Joseph Muscat jieqaf jipprova jnaqqas mill-fatt li kienet teżisti relazzjoni bejnu u bejn Jorgen Fenech. Din kienet id-dikjarazzjoni li ħarġet mill-editorjal tal-ġimgħa pubblikat fil-ġurnal Times of Malta. L-editorjal spjega kif matul is-6 snin tiegħu bħala Prim Ministru qabel ma kellu jwarrab Joseph Muscat der infallibbli. Iżda dan kollu nbidel fl-aħħar tal-2019 mal-arrest ta' Jorgen Fenech li issa qed jiffaċċja akkużi ta' kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-editur ta' Times jgħid illi issa huwa evidenti li dak li kien jiġi meqjus bħala allegazzjonijiet u teoriji ma kinux biss riżultat tal-immaġinazzjoni ta' xi ħadd. Il-kummentarju ta' Times ifakkar kif f'okkażjoni waħda Muscat u l-familja tiegħu qattaw vaganza f'lokanda ta' Jorgen Fenech fi Franza u apparti dan Muscat stieden lil Fenech għal parti teluq sninu f'Jannar tal-2019 meta n-negozjant żgur li kien diġà fuq ir-radar tal-pulizija. Fl-aħħar jiem it-Times of Malta żvelat ukoll li f'Marzu tal-2019 Muscat introduċa lil Fenech ma' negozjant Taljan brabta ma' ftehim potenzjali dwar l-enerġija marbut mal-elettrogas. Dak iż-żmien Muscat kien konxju li Fenech kien persuna interess fl-investigazzjoni tal-qtil ta' Caruana Galizia u issa tajt it-Times Muscat iridna nemmnu li din kienet prattika normali u li huwa aġixxa fuq talba rigward proġett ta' interess nazzjonali. Iżda dak li għamel Muscat ma kien normali xejn għaliex Fenech kien diġà xhur qabel ġie espost bħala is-sejt tal-kumpanija 17 Black bl-implikazzjonijiet kollha li dan il-fatt iġib miegħu. L-editur jgħid illi Muscat għandu kull dritt li jagħmel id-difiża tiegħu iżda kollox jindika li din id-difiża ma tikkonvinċix.